Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 7, versi minn 1 sa 10. F'dak iż-żmien, meta Ġesu spiċċa jgħid lin-nies kull ma kellu jgħidilhom, daħal Kafarnawm. U jkun hemm ċenturjun li kellu għaddej għażiż ħafna għalih, li kien marit u wasal fl-aħħar. Iċ-ċenturjun sema b'Ġesu u bagħtlu xi wħud mix-xjugħ tal-Lut biex jitolbuh jiġi ifejjaqlu l-qaddej. Dawk marru quddiem Ġesu u bdew jitolbuh b'ħerqa kbira u jgħidulu: "Jixraqlu li tagħmillu dan għax hu joss il-ġens tagħna u kien hu li bnielna s-sinagoga." Ġesu mar magħhom u ma kienx il-bogħod wisq mid-dar meta ċ-ċenturjun bagħat jgħidlu ma' xi ħbieb: "Sinjur, toqgħodx tinqala għax jien ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi." Għalhekk ħassejt li anqas kien jistħoq li niġi minsibek jiena stess? Imma int ordna b'kelma u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħt il-kmand tiegħi. Lil wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lil qaddej ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb bih meta sema dan, dar lejn in-nies li kienu miexja warajhu qalilhom: "Ngħidilkom li anqas f'Iżrael ma sibt fidi bħal din." Meta mbagħad dawk li kienu mibgħuta reġgħu lura d-dar, sabu l-qaddej qawwi u sħiħ. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Fi żmien Ġesu, il-Lut kienu jobodu lir-Rumani għax dawn kienu jirrappreżentaw dak kollu li kien kultrarju għalihom, inkluż id-dominazzjoni barranija u t-twemmin u l-pratiċi pagani. Għaliex mela Ġesu mhux biss laqa tajjeb lil dan iċ-ċenturjun, imma wkoll faħru u żammu b'mudell ta' fidi u fiduċja falla. Fid-dinja Rumana, il-pożizzjoni ta' ċenturjun kienet importanti ħafna. Kien uffiċjal responsabbli minn 100 soldat. F'ċertu sens kien is-sinsla tal-Armata Rumana, is-siment li kien iżomm l-armata fl-imkien. Iċ-ċenturjun li resaq lejn Ġesu ma kienx biss kuraġġuż kif kienet titlob il-pożizzjoni tiegħu, imma kien ukoll mimli bil-fidi u rriskja iż-żeblieħ ta' sħabu billi mar ifittex l-għajnuna mingħand għalliem mill-Galilija kif ukoll inkejja min-naħa tal-Lut. Madankollu hu resaq lejn Ġesu bil-konfidenza u bl-umiltà. Kien bniedem straordinarju għax kien iħobb lill-iskjav tiegħu. Fid-dinja Rumana l-iskjavi kienu trattati bħala annimali aktar milli bħala bnedmin. Iċ-ċenturjun kien ukoll bniedem straordinarju ta' fidi kbira. U rrid lil Ġesu ifejjaq lil qaddej għażiż tiegħu. Ġesu ifaħru għal fidi tiegħu u minnu fih ifejjaqlu l-qaddej kif xtaq. Inti lest li ssofri z-żeblieħ tal-oħrajn fil-prattika tal-fidi tiegħek? U meta jkollok bżonn l-għajnuna, tersaq lejn il-mulej Ġesu bil-fidi li jistenna minna? Missier tas-sema, inti bat lil-libnek biex aħna nistgħu nkunu meħlusa mit-tiranija tad-dnub u l-mewt. Kabbar il-fidi tiegħi fil-qawwa ta' kemmtek lis-salvani
u għatini l-libertà li nħobb u nservi lill-oħrajn ġenerożità u ħniena kif ħabbejtni int. Amen.